Il-Mużew tal-Knisja Kolleġjata ta' San Pawl jinsab mal-ġenb tal-Knisja ta' San Publiu, bini barokk magħruf aħjar bħala il-Kulleġġ Winja Court. F'kuntratt storiku fl-1961, il-kulleġġ ingħata lura lill-Knisja biex 20 sena wara, jiġifieri fl-1981, il-bini jinfetaħ uffiċjalment bħala mużew. Fl-2009 il-faċċata ġiet restawrata u madwar 3 xhur ilu sar xogħol ieħor ta' restawr, kif jispjega l-Arċipriet tar-Rabat il-Kanonku Louis Suban waqt żjara li għamel il-mexxej Laburista Joseph Muscat f'dan il-mużew. Issa ġie refurbished, għamilna 18-il xahar magħluqin u sar refurbishment kbir, ġifieri ġew restawrati l-kwadri kollha u l-amara li hawn u r-reperti kollha u l-post ġie restawrat ukoll mill-ġdid. F'dan il-mużew hemm il fuq minn 80 pittura. L-arti sagra hija r-riżultat ta' epoki differenti, fosthom is-seklu 15 u 16 sal-epoka moderna. Ħafna minnhom huma proprjetà tal-Kulleġġ tal-Kanonċi ta' żmien il-Kavalleri, oħrajn wirt, filwaqt li pitturi oħra huma donazzjonijiet li jirċieva l-kulleġġ tul is-snin. Ippreżentati b'mod tajjeb ħafna, wieħed jiġi jarahom jiġifieri huma anke pjaċevoli anke l-post biex tarah u nispera li jkun popolari anke mal-Maltin, dak ix-xewqa tiegħi jien.